F'artiklu ta' 1605 kelmiet it-tarbija fil-ġuf ma tissemma qatt, kważi mingħajr ebda rabta emozjonali u jirreferi biss għat-tarbija fil-ġuf bħala fetu 3 darbiet. Dan huwa artiklu mill-pinna tal-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici intitolat Deċiżjonijiet, pubblikat fil-ġurnal The Malta Independent fejn b'mod ċar il-Ministru qed jiddefendi l-emenda li ressaq il-Prim Ministru Robert Abela. Bl-aktar mod ironiku, l-istess Ministru li sa ftit tal-ġimgħat ma milx rapport lill-Pulizija meta sar jaf li tfajla kienet ilha tiġi fastidjata sesswalment fuq ix-xogħol 3 snin sħaħ, l-istess Ministru illi meta kien responsabbli mill-Ministeru għall-Ġustizzja ma rridx li l-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia titfakkar quddiem il-binja tal-qorti, l-istess membru tal-kabinett li ma lissinx kelma ta' kundanna wara li deputata nazzjonalista Żagħżugħa irċevit theddid fuq ħajjitha għax hija kontra l-abort, issa qed jgħid illi jrid iġib l-interessi tal-mara l-ewwel. Owen Bonnici fl-artiklu rrakkonta 3 sitwazzjonijiet illi seħħu barra minn Malta għax ma jaf b'ebda każ illi seħħ f'pajjiżna fejn mara tqila kellha problemi ta' saħħa illi waslu għal mewt. Il-Ministru Bonnici stqarr illi d-deċiżjoni dwar it-terminazzjoni ta' tqala se tkun deċiżjoni ta' tobba u n-nisa. Fl-aħħar jiem anke il-Ministru Michael Falzon farfara fuq il-professjonisti mediċi fejn saħaq li jekk jidħol l-abort idaħluh il-professjonisti u mhux il-Gvern. Jekk di l-eċċezzjoni qed narawha li ħadd tiftaħ runway kif kien hemm inqal għal dak li huwa l-abort. Bir-rispett kollu ma fl-aħħar mill-aħħar mhux il-Gvern jiftaħ runway, jien ngħidu ma tinbidilx, ħajftaħ il-professjonist. Intant, l-ex-deputat mexxej tal-Labor Joe Brincat kiteb fuq il-miti soċjali illi jgħid x'jgħid kulħadd il-Gvern Laburista qed idaħħal l-abort u li jinut li jinħeba wara l-parir tal-Avukat tal-Istat. Brincat sostna li l-liġi kif ġejja dwar l-abort hija aktar laxka minn dawk ta' pajjiżi oħra u dan minħabba l-kliem vag illi hemm fl-emenda. Dan fil-waqt li jagħmel diversi domandi fosthom sakemm tista' tiġi mwaqfa it-tqala. L-Avukat Joe Brincat saq illi l-emenda hija sikta u dan ifisser illi hija bla limitu.